Ilna nisimgħu ħafna dwar l-effetti xejn sbieħ ta' tniġġis tad-dawl fuq diversi ħlejja. F'pajjiżna mhux binqas hekk kif qed naraw kif dan qed jaffettwa wkoll diversi tajr li jkun wasal żmienhom biex imorru lejn il-baħar. Fil-fatt, BirdLife Malta innutat kif il-frieħ tal-garnija li jkunu waslu biex jagħmlu l-ewwel vjaġġ ta' ħajjithom mhux qed jirnexxilhom jaslu sal-baħar. Vjaġġ li minnu nnifsu diġà wieħed perikoluż għal dawn il-frieħ li qatt ma esperjenzaw xi ħaġa simili. Normalment, dawn l-safar tal-baħar iħallu pajjiżna fis-satra tal-lejl, iżda it-tniġġis tad-dawl mhux qed iħallihom biex itiru lejn l-orizzont. Wara li l-frieħ tal-garnija iffaqsu, il-ġenituri jieħdu ħsiebhom għal madwar xarejn fil-bejta li normalment tkun fl-irdumijiet tal-Gżejjer Maltin. Fi żmien ix-xhur ta' Ġunju u Lulju hekk kif il-ferħ ikun b'saħħtu biżżejjed iħalli l-bejta biex itwir għal fuq il-baħar. BirdLife Malta spjegat li sfortunatament xi wħud mill-frieħ qed jispiċċaw jiġu attirati lejn id-dawl artifiċjali tal-kosta tagħna b'riżultat li minflok itiru għal fuq il-baħar itiru lejn dawn id-dwal. Dan jista' jwassal biex dawn l-safar jew inkella jaħbtu ma' dak li jsibu qudiemhom. Meta jispiċċaw fuq l-art jiġu friskju li nqatlu mill-qtates jew il-klieb inkella jinqatlu minn karozzi jew ibatu l-ġuħ u t-telfa tal-ilma mill-ġisem. Għaldaqstant BirdLife Malta ħeġġet lill-pubbliku biex jekk wieħed jara xi ferħ għandu minnu fih jikkuntattja lil BirdLife Malta jew lill-pulizija u jagħti direzzjoni ċara tal-post fejn ikun. Wieħed jista' jiġbor il-ferħ minn wara jpoġġih f'kaxxa tal-kartun li tgħaddi minna l-arja, il-bot misħana u d-dawl. Barra dan kollu wieħed għandu ipoġġilu kontenitur fond bilma frisk iżda ma jippruvax jitmaħ. Dawn il-linji gwida persuna tkun qed issalva ħlejqa li tkun għadha kif bdiet ħajjitha fuq il-Gżejjer Maltin sabiex finalment tinħeles għal fuq il-baħar.